Child-friendly justice, giving a voice to the child in family court proceedings. Kien jismu seminar organizzat mill-FSWS li poġġa taħt il-lint ir-realtà li jesperjenzaw it-tfal li jkunu involuti fil-proċeduri tal-qorti tal-familja u fetaħ diskussjoni wiesa dwar kif is-sistema tal-ġustizzja tista' ssir aktar sensittiva, inklusiva u iffukata fuq l-aħjar interess tat-tfal. Is-seminar serva bħala spazju ta' riflessjoni u konfront bejn riċerka, esperjenza professjonali u rakkunti dettaljati ta' dawk li għaddew minn dawn il-proċessi fit-tfulithom. Il-qofol tas-seminar kien l-istudju li analizza l-vuċi ta' tfal fil-kuntest tal-ġustizzja tal-familja. Ir-riċerkatriċi Bernardine Satariano qalet li mill-analiżi ħareġ kif it-tfal għandhom għarfien ċar ta' sitwazzjoni tal-familja tagħhom u tal-kuntesti li jkunu qed jgħixu fihom. It-tfal meta jirrakkontaw, jiġifieri jirrakkontaw li kienu l-ewwel net li twildu sfortunati li kellhom jgħaddu minn din l-esperjenza. Irrakkontaw il-fatt li l-adulti jaħsbu li jafu kollox fuqhom meta fil-verità mhux dejjem ikun il-każ. Xi kultant il-ġlidiet bejn il-ġenituri fuq manteniment, fuq flus, it-tfal jinterpretawhom mod ieħor, jiġifieri jista' jkun li tkun proċess legali meta fil-verità it-tfal jifhmuha li jien mena ma nfisser xejn ħlif dan l-ammont ta' flus. Il-fundatriċi tal-fondazzjoni Mary Louise Coliro Preca qalet li minkejja li l-qafas legali jara fl-aħjar interess ta' tfal bħala prinċipju fundamentali, fil-prattika ħafna tfal iħossuhom mhux mismuha jew mifhuma biżżejjed. U allura hemm tiġi s-saħħa ta' din riċerka, il-fatt li qed jitkellmu l-istess persuni li għaddew mill-esperjenza u li kellhom iċ-ċans kollu ngħidlek janalizzaw fejn huma xtaqu li jesprimu l-aspirazzjoni tagħhom. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard tkellem fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli jibni sistema ta' ġustizzja tal-familja illi tisma', tifhem u tħares l-aħjar interess tat-tfal. Iddaħħlu riforma fl-aspett proċedurali, ma nsemmu xejn fil-medjazzjoni fejn ħajdaħħlu wkoll time frame statutori biex nassiguraw aktar effiċenza, però ħanaħsaħħu wkoll ir-rwol tal-avukat tat-tfal biex il-tfal li sfortunatament ikunu involuti f'sitwazzjonijiet ta' dan it-tip ikollhom verament avukati li qed jirrappreżenta l-interessi tagħhom, ħammorru wkoll b'sostenn oltre mill-ambitu legali billi nassiguraw li jkun hemm uffiċċju ta' sostenn fih dan il-qorti illi jassigura illi mhux biss it-tfal imma anke l-partiti li jkunu involuti jingħataw l-appoġġ neċessarju professjonali meħtieġ lil hinn mill-aspett legali. Tim jgħid li r-riforma ma tkunx eżerċizzju li jsir kull 20 sena, iżda proċess kontinwu li jżomm il-pass mal-bidliet fil-familja u fis-soċjetà.